Matul din is-sena, Transport Malta irreġistrat żieda sa 7,700 dgħajsa mill-2012. In-numru ta' opri tal-baħar reġistrati f'Malta żdiedu minn 15,375 fl-2012 għal 23,133 fl-2021. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 50% mill-2012 l-hawn. Matul din is-sena, 1,196 dgħajsa ġdida ġew irreġistrati. Dan ifisser żieda ta' 5.5% fuq is-sena ta' qabel li hija l-iktar żieda qawwija fl-aħħar 10 snin. Dan jinkludi żieda ta' 9 perċentwali fin-numru ta' dgħajjes li jistgħu jibaħru barra l-ibħra Maltin li n-numru tagħhom żdied minn 5,053 matul is-sena l-oħra għal 5,515 għal din is-sena. Ir-Reġistratur Ġenerali tat-Tbaħħir fih dan Transport Malta, Ivan Sammut, spjega li din iż-żieda kienet ġabdiet tidher għal dawn l-aħħar 5 snin, imma matul din is-sena kien hemm żieda kbira. Fl-aħħar sena minħabba wkoll is-sitwazzjoni tal-pandemija fej kien naħseb ħafna min-nies rawh bħala l-unika żvok għal dan is-sajf li jkunu jistgħu joħorġu bid-dgħajsa tagħhom imorru fuq dgħajsa ġobajja f'isolation bis-social distancing ovvjament. Sammut spjega li għalkemm din is-sena għadha ma spiċċax, issa jibda proċess ieħor li ħafna min-nies jiddeċidu li jkabru l-opri tal-baħar tagħhom u jbijaw id-dgħajsa l-antika. L-uffiċjal saħaq li Transport Malta qed tara iktar żieda fir-reġistrazzjonijiet ta' dgħajjes għas-snin li ġejjin, hekk kif diversi żdien ta' dgħajjes internazzjonali li l-pandemija ħallit impatt negattiv fuqhom qed ibijaw id-dgħajsa tagħhom lil Maltin. Kif qed naraw ukoll fil-pajjiżi ta' madwar il-Mediterran qed isir ukoll ħafna bejħ ta' dgħajjes, ġifieri fej inti kellek riperkussjonijiet ħżiena fuq l-ekonomija ta' ċertu pajjiżi, nies li spiċċaw mingħajr impjieg, allura qed ibijaw id-dgħajjes tagħhom għax m'għadhomx jaffordjawhom, hemmhekk fejn il-Maltin qegħdin jibbenefikaw jaħtfu dik l-opportunità.